Min jgħid li kuntent, min jgħid li għamilna l-massimu tagħna u ħafna jgħidu li jinsabu ddiżappuntati. Dawn huma reazzjonijiet ta' dawk li ltqajna magħhom dwar il-logħba bejn it-tim nazzjonali Malti u dak Ingliż. L-ewwel taqsima ta' din il-logħba ntemmet mingħajr goals. Fl-aħħar ftit minuti tat-tieni taqsima madankollu, Leja għamlet bil-plejers u l-logħba ntemmet b'4 goals għall-Ingliżi u xejn għall-Maltin. Morna l-Belt Valletta l-għada li seħdan il-konfront u staqsejna lill-pubbliku x'jaħseb mill-logħba. Dejjem l-istess ħaġa. Labna l-ewwel ħaf labna ħtajjeb, it-tieni ħaf ma nafx ġara, speċjalment l-aħħar 10 minuti. Ma nistgħux aħna nilagħbu ma' dik il-klassi. Però ifhimni miss fl-aħħar 6 minuti tagħmel dik il-froġa kollha. La xuttijiet li l-lasti aħna niddefendu, għabduna. Insomma, monna ħażin ħafna għalija jien. U dejjem ngħidu li tajjeb imbagħad għax ma tim kbir għalija. Naħseb li il-plejers fl-aħħar 10 minuti għajjew daqsxejn għax it-tim Ingliż huwa b'saħħtu ħafna. Minkejja dan, xorta waħda rrikonoxxew l-isforz li għamlu l-plejers Maltin. La volja ħobb l-Ingliżi, però jien Malti, mal-Maltin inżomm jien. Ġara x'ġara xorta l-plejers Maltin intihom 100% for the effort illi jagħmlu. L-Ingliżi qed tilab dejjem u vodi ma nippretendix anzi l-ewwel ħaf. Kien tajjeb ħafna u difens tajjeb imma fuq eżlan xejda. Fl-aħħar nett, kien hawn min saħaq li t-tim Malti ma setax jilgħab logħba ħer mill-ilab. Abu tajjeb ħafna, imma fl-aħħar mbagħad ishom afdaw naqra wkoll u ħadu winna. Għax kienu palatejn tajjeb ħafna wkoll.